Il-Ministru Tonio Fenek jisħaq illi ma jistax jagħti garanzija li l-kontijiet tad-dawl se jorħsu minkejja illi sal-aħħar tas-sena d-dieħla suppost se jkun lest l-interconnector bejn Malta u Sqalija. Tonio Fenek ma tax dil garanzija meta mistoqsi minn One News minkejja illi ftit minuti biss qabel sostna illi l-interconnector se jagħti opportunità illi l-Gvern jixtri enerġija irħas. Dwar il-prezzijiet tal-enerġija, l-prezzijiet tal-enerġija jibqgħu dejjem dipendenti fuq il-prezz taż-żejt u s-sorsi ta' enerġija li nipproduċu. U allura jiena garanzija ma nistax nagħti fl-2013 x'sa jkunu dawn il-prezzi. Madankollu skont Tonio Fenek l-interconnector se ġib stabilità fil-provvista tal-elettriku. Meta mitlub jagħti spjegazzjoni għal każijiet ripetuti li kien hemm fl-aħħar ġimgħat ta' toħ tad-dawl u x'responsabilità għandu l-Gvern, Tonio Fenek qal illi bit-temp sħun li għamel dab it-tarmak u bekk bil-pis tal-vetturi inqataw il-cables. Bis-sħana li kellek tat-temperatura, it-toroq tagħna bit-tarmak jibda jirta. Il-Ministru ma weġibx dwar min se jagħmel tajjeb għal ħsarat li sofraw ħafna familji u negozji u qal biss illi l-Ena Malta tiskuża ruħha. Tiskuża ruħha għall-inkonvenjent illi dan jinħoloq u li kemm jista' jkun irranġaw il-cables biex nagħtu l-enerġija malajr lill-familji u lin-negozji. Tonio Fenek qal illi fil-ġimgħat li għaddew kien hemm 15 il-cable illi ġralhom il-ħsara bil-konsegwenza illi inqatet il-provvista tad-dawl f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż. Skont il-Ministru Fenek, meta se jibda jitħaddem il-proġett tal-interconnector sal-aħħar tas-sena d-dieħla, il-power station tal-Marsa se tingħalaq kompletament. Wara li nofsa tingħalaq meta skont il-Ministru tibda titħaddem l-estensjoni tal-power station tad-Dellimara. Il-proġett tal-interconnector se jiswa mal-200 miljun euro.